Boezju u l-filosofija. Kapolavur tal-artist li nġab f'Malta mill-Kavallieri ta' San Ġwann. Issa għat-tgawdija tal-poplu Malti Wawċi kif ukoll għat-turisti li jużuruna. Din il-pittura li issa ħadet posta fil-Mużew tal-Arti il-MUΖA tinsab taħt il-kura ta' Heritage Malta. La darba jintemm ir-restawr fil-Palazz tal-Granmastru din se tiċċaqlaq għall-Palazz Maġisterjali. Heritage Malta bl-għajnuna mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali akkwistat din il-pittura tal-Kbir Preti b'valur ta' madwar €1,300,000. Il-kap tad-Dipartiment tal-Arti tal-Università il-Professur Berras fisser il-valur ta' din il-pittura li jissija parti mill-kollezzjoni nazzjonali. Kwadru li għandu kollox tajjeb. Ġifieri għandu suġġett sofistikat ħafna, għandu kwalità għolja tajba ħafna, għandu dimensjoni kbira ħafna, għandu narrattiva, kompożizzjoni sabiħa u għandu provenjenza impeccabli. Kien fil-Palazz tal-Granmastru. Din l-opra li ġiet ikkummissjonata mill-Kavallier Fra Andrea Di Giovanni fis-seklu 17 turi wkoll it-teknika fl-arti, suġġett profond, kompożizzjoni eċċellenti u qies impeccabli. Waqt il-preżentazzjoni ta' din il-pittura, il-Ministru għall-Kultura u Wirt Nazzjonali José Herrera enfasizza l-preġju ta' din il-pittura. Jekk għandu valur artistiku imma għandu l-irbit ma' Malta, allura dak jtina added bonus. U dan il-kwartu partikolari impitter ġewwa Malta kien ġie ritenut mill-Ordni tal-Kavallieri jew wieħed mill-Kavallieri għal żmien twil, kien iżejjen il-Palazz prinċipali tagħna, allura għandu dan l-irbit kollu ma' pajjiżna huwa ħasra u għadnub illi ma nakwistawx.